Lodwa tajba. Illum is-Sibt 19 ta' Ġunju il-Knisja qed tiċċelebra t-tifkira ta' San Romualdu Abbati. Nilqakom għall-Quddiesa u r-Rożarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. In-nisrani ma jistax jimxi fin-nofs biċ-ċalem u biċ-ċalawn. Irridu niddeċiedu jew ma' Ġesu jew mal-mod kif tirraġuna d-dinja. Il-kompromessi hija xi ħaġa li Ġesu jikkundanna. Ejjew wliedi jisimgħu lili jiena l-biża' tal-mulej nagħallimkom, ejjew nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej u nimxu fil-modijiet tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nsellmilkom l-għodwa tajba jew ngħaddu dan il-ħin iddedikat b'mod speċjali lill-Alla anke fuq kif mexxina San Romualdu li twielet ġewwa Ravenna l-ħabta tas-sena 951 u li waqqaf ukoll l-ordni tal-Kamaldoliżi li jimxu fuq ir-regola ta' San Benedittu. Nitolbu li aħna wkoll infittxu bil-qawwa kollha lill-Alla u li nikbru fil-qdusija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Int li rid li l-Verġni Marija tkun il-qaddejja li tiegħek fid-dinja mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li tellajt fis-sema lil ommok Marija u għamilta sultana tal-ħolqien kollu Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rid li f'ommok Marija l-Knisja tara dak li tixtieq u tittama li tkun fil-glorja tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla lista kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kun ta' għajnuna għalina mulej l-interċessjoni kollha qima tal-Verġni Glorjuża Marija biex imqawjin mill-għajnuna tagħha naslu għand dak li hu l-muntanja vera tagħna, Ġesu Kristu, li Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ikolli niftaħar. Tassew li xejn mhu se jiswieli, imma niġu għall-viżjonijiet u rivelazzjonijiet tal-mulej. Naf wieħed jemmen fi Kristu li 14-il sena ilu kien meħud sat-tielet sema. Jekk hux bil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jien ma nafx, dan Alla jafu. U naf li dan il-bniedem kien meħud fil-ġenna. Jekk hux fil-ġisem jew mingħajr il-ġisem jien ma nafx. Dan Alla jafu. U sema jingħadu ħwejjeġ li ma jitfissrux bi kliem u li ebda bniedem ma jista' jgħidhom. B'dan niftaħar jien. Imma bija nnifsi ma niftaħarx ħlief b'dak li hu dajjef fija. Għax kieku rrid niftaħar ma nkunx qed nitbellaħ, imma nkun qed ngħid is-sewwa. Imma nżomm ruħi lura biex ma jkunx hemm min jaħseb li jien xi ħaġa aktar minn dak li jilmaħ fija jew minn dak li qed jismani ngħid. U li ma mmurx nintefaħ biha nnifsi minħabba fil-kobor ta' rivelazzjonijiet, tqedit li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod tniggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt il-mulej
biex tidbiet minni. Iżda weġibni biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi aktar bid-debbulizzi tiegħi biex bil-qawwa ta' Kristu tammar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxa bid-debbulizzi tiegħi, bit-tajjir, bil-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dgħajjef inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jassess matwar dawk li jibżaw minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħini il-bniedem li jistken fih. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżaw mill-mulej għad-disin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex il-mulej xejn ma jkun jonqsu. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ejjew wiliedi isimgħu lili, jien il-biża' tal-mulej nallimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu risq. Flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ġesu Kristu għad li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanaw permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobgħod lil wieħed u jħobb lill-ieħor jew jintrabat ma' wieħed u jistmell lill-ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Għalhekk ngħidilkom tinkwetawx ruħkom għal ħajjitkom x'se tieklu jew x'se tixorbu, anqas għal ġisimkom x'ser tilbsu. Jaqgħu il-ħajja mhijiex aqwa mill-ikel u l-ġisem aqwa mill-ilbies. Ħarsu lejn l-għasafar tas-sema, la jiżiraw lanqas jaħsdu u lanqas igezzu fl-imħażen, madankollu missierkom li hu fis-smewwiet jitmaħħom. Intom ma tiswewx aktar minnhom. U min minnkom bl-inkwiet kollu tiegħu se jseħħlu jtawwa l-omru mqar b'jum wieħed biss. Walli l-biss għalfejn tinkwetaw ruħkom, ħarsu lejn il-ġilji tal-għelieqi kif jikbru u la jitħabtu lanqas jinżġu, madankollu ngħidilkom anqas Salamun fil-glorja kollha tiegħu ma kien jilbes bħal wieħed minnhom. Mela jekk Alla ilibes hekk imqar ħaxixa selvaġġa li llum hawn u għadha tinxteħed fil-forn, kemm aktar lilkom nies ta' fidi ċkejkna. Għalhekk toqgħodux tinkwetaw ruħkom u tgħidu x'se niklu, x'se nixorbu, x'se nilbsu. Dawn huma kollha ħwejjeġ li jfittxuhom il-pagani. Imma missierkom li hu fis-smewwiet jaf li dan kollu teħtieġuh. Mela fittxu l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla u dan kollu jingħatalkom ukoll. Mela toqgħodux tħabblu raskom għall-għada, għax il-jum ta' għada jħabbel rasu huwa lih innifsu. Biżżejjed huwa l-jum it-taħbit tal-ġurnata. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Darbtejn Ġesu fil-Vanġelu jgħidilna kif inħarsu b'tali mod li nitgħallmu l-erf tal-ħajja. Jgħidilna ħarsu lejn l-għasafar u ħarsu lejn il-ġilji. U minn hemmhekk jgħinna napprezzaw iżjed l-erf tal-ħajja.
Ekku ukoll jistedinna biex nagħmlu aħna għaddejjin fil-ġranet li nkunu qed ngħixu ħajjitna, li aħna wkoll jiġru ġrajiet f'ħajjitna li jgħidilna Ġesu jekk inti tħares sew, kunu qed jgħaddulek tagħliema li jgħinuk tgħix il-ħajja b'aktar erf, li tapprezza iktar dak li jiswa. Hekk pereżempju l-ewwel ħaġa li għaddilna hija mhix il-problema tal-flus jew tal-ġid, imma ta' min hu s-sit. Jgħidilna li fil-ħajja tiltaqa' ma' affarijiet li f'daqqa waħda tgħid isma' fl-aħħar mill-aħħar x'jibqa', x'inhu l-iktar importanti. L-istess San Romualdo biex nieħu eżempju wieħed, dan kien ġej minn familja senjura, aristokratika. Imma ta' 20 sena beda jieħu ħsieb il-proprjetà ta' missieru għaliex missieru kien qatel lil xi ħadd għaliex kellhom kwistjoni ta' wirt bħalma sfortunatament jibqa' jiġri wkoll fi żmienna. U San Romualdo jisu daħal fih innifsu beda jgħid isma' fl-aħħar mill-aħħar is-sens tal-ħajja. Jagħtihulek il-ġid waħdu, u minn hemmhekk beda tfittxija oħra li tat iktar tifsira lill-ħajja tiegħu. Riċentement kellna storja simili, kellna preżentatur Taljan li fost l-oħrajn kien jippreżenta fuq Linja Verde, ma mbagħad f'daqqa waħda qal ħassejt li kelli kollox, naf il-flus, kuntatti, imma mbagħad rajt li ħajja jikbar minn hekk. Illum dan wasal qed jagħmel l-irtir biex jordna saċerdot 50 ġranet oħra. Hemm momenti fejn indunaw li l-iktar importanti mhux il-ġid fih innifsu ma minnu is-sit ta' ħajtek, dak li jagħti sens sħiħ, dak li jimla l-qalb. Fittex dik il-ħaġa, Ġesu jgħidilna fittex l-ewwel is-saltna tal-Alla lill-Alla, dak li huwa sabiħ biex tibni s-saltna tal-Alla, mbagħad kollox jieħu t-tifsira tiegħu, kollox jieħu postu. It-tieni lezzjoni li jagħtina hija fuq l-inkwiet, għax l-inkwiet żejjed jisraq il-kwiet. Kultant ninqabdu hekk li dejjem qisu passi l qudiem x'ħajġri għada x'jista' jiġri, u dik timlieni b'inkwiet li tisraq li l-apprezzament ta' x'qed jiġri llum. Li ma tħallinix li nieqaf fil-ġurnata u ngħid fl-aħħar x'irċevejt, x'apprezzajt, min huma l-persuni li daħlu f'ħajti huma rigal, x'inhu s-sabiħ li wettaqt fil-ħidma tiegħi. Le jibqa' biss l-inkwiet, lista ta' problemi li rrid inlesti, li rrid insolvi. Ekku dik tistraqilna aspett importanti tal-ħajja, il-gratitudni, l-apprezzament ta' dak li diġà hemm. Joħu l-eżempju ta' fjura. Fjura ma ttulx wisq, imma f'dak il-ftit arax xi żbuħija. U jekk tieqa' ftit fuq fjura f'dik il-ġurnata tagħha, diġà tik dak li hi. Ekk ukoll jistedinna biex aħna ngħixu ftit iżjed fil-preżent, ma ninħakmux iżejjed mill-preokkupazzjonijiet u mill-inkwiet, imma nsibu ftit ħin ta' kwiet biex napprezza dak li hemm, il-persuni, il-ħidma, dak li Alla qed jaħdem f'ħajtek, xi kelma li qed tagħmellek il-ġid li tispirak, xi kelma li tajt inti u tgħid isma' kuntent li dik il-kelma qedta għax għamilt il-ġid permezz tagħha. Ekku l-aħħar stedina li għamlilna Ġesu minn din ir-riflessjoni minn dak li qed jaraw li aħna ma ngħixux weħidna. Jieħu l-eżempju tal-fjuri, tal-għasafar, jgħidilna l-missier jaf. U l-missier jaf bina. Ma ħafna drabi aħna ngħixu weħidna, jisu jien irrid nissielet, jis irrid nissara ma' ħadd ieħor biex forsi niġi l-ewwel biex ikolli valur. U ninsa li jien qed ngħix ma' xi ħadd li jaf u jieħu ħsiebi. Intom Ġesu jgħidilna ma tiswewx iżjed mill-għasafar, mill-fjuri, f'għajnejn Alla ma tiswewx ħafna iżjed. Ma jien ħafna drabi ngħix waħdi, nitħabat waħdi u ninsa li qiegħed ma' xi ħadd li jafni, li jieħu ħsiebi, li jħobbni. Hekk jew nirċievu dil-perspettiva ta' Ġesu li jħares u jgħinna nitalmu biex imbagħad naraw dak li jiswa fil-ħajja. Hekk l-ewwel nett li s-sens tal-ħajja mhuwiex ma jieqafx mal-ġid imma huwa ħafna ikbar għax għandu l-qis ta' Alla u dak li jiswa quddiem Alla.
Narfu wkoll li l-inkwiet żejjed jisraq li mill-kwiet u mill-apprezzament tal-preżent. Naraf nikkonkludi kull ġurnata b'sens ta' gratitudni. Ma fuq kollox ngħix ħajti mhux waħdi, imma ma' Alla li jafni, li jħobbni u li jieħu ħsibi. Aħna narfu din l-iskoperta kbira li Alla jieħu ħsiebna ħafna iżjed mill-għasafar u mill-fjuri ejjew nafdaw ħajjitna f'idejh u nitolbuh il-bżonnijiet tagħna. Tolbu l-ewwel nett għall-Knisja sabiex il-koll nikbru fi spirtu ta' talb, fi spirtu ta' apprezzament tal-ħajja u koll li narfu l-għoża ta' Alla f'ħajjitna. Nitolbu. Għana nitolbuk, Mulej. Nixtieq nitlob għall-istudenti li qegħdin għaddejjin bl-eżamijiet mod speċjali matul dan ix-xahar, tolbu l-Mulej biex jagħtihom sens tas-sabar quddiem l-isfidi u kultant il-qtieħ il-qalb li għaddu minnu, ma wkoll sens ta' kuraġġ u tama huma jħarsu lejn il-futur li l-Mulej ħejja għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitlob ukoll għal diversi nies li talbuni nitlob għalihom li għaddejjin minn xi forma ta' dbatija, speċjali ta' mart, u mart li jmiss l-tfal lil dawk li huma aktar żgħar, aktar vulnerabbli. Nitlob ukoll għall-familji tagħhom hekk quddiem it-taqtijat li jkunu għaddejjin minnhom biex il-Mulej jagħtihom is-saħħa l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nixtieq nitlob ukoll għall-professjonisti u għal dawk li għandhom responsabiltajiet kbar fil-ħajja li jġibu magħhom ukoll preokkupazzjonijiet biex il-Mulej ukoll jagħtihom hekk is-sens tal-erf tiegħu, tas-serenità huma jħarsu quddiem l-isfidi tal-ħajja hekk ukoll għajnuna biex ikunu jistgħu jagħtu kontribut għal ġid komuni. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Ilqa' nitolbuk, Mulej, dawn it-talbiet tagħna. Inti taf ukoll dak li hija l-karba tal-qalb tagħna, nitolbuk tismagħha u tagħtina l-għajnuna li għandna bżonn. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. B'dawn l-offerti li ġibnielek bil-ferħ kollu ta' qalbna, qaddes Mulej il-qaddejja tiegħek li l-Verġni Mqazza tgħallem bl-eżempju tagħha u żżomm taħt il-ħarsien tagħha biex huma jħarsu skont ir-rieda tiegħek il-wegħdiet tagħhom tal-magħmudija b'qalb sinċira jaqdu lilek u lil ħuthom. Bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħar lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nfaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni. Hija imsieħba sewwa fil-misteru ta' Kristu ma tieqaf qatt tnissel u liet għall-Knisja u tħeġġiġhom
bl-imħabba tagħha u tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħajfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex hi ġbija ta' ħajja evanġelika li bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitalmu minnha kif inħobbuk fuq kollox skont il-fehma tagħha. Nikkontemplaw bla qiegħda l-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u b'qalb bħal tagħha naqdu lil ħutna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolja tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għolja tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħen għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Romualdu mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek
Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi l xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej Ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu issa li tqarbilna bil-ġisem għażiż ta' ibnek, il-grazzja ta' mħabbtek taqgħadna flimkien u tagħtina li nkunu tassew nixbħu lill-Verġni Mqazza Marija fil-virtujiet tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana ħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma u rinti jomna li kismat tal-tana dak li twilet għalina rid ikun iben tiegħek bħalna u ġisu tiegħi jaħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Li malik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Sirna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana, slim għalik, lilek inajt u għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem, Amen. tanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal Missier b'tana. etern Alla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu qaddis Alla, Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina. Mqazza Marija, Itlob għalina. Mqazza Alla, Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbit, Itlob Om għalina. ta' Kristu, Itlob Om għalina. il-Knisja, Itlob
Itlob Om għalina. tal-ħnina, Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob Om għalina. muxebba, Itlob Om għalina. it-tama, Itlob Om għalina. li żjed safja, Itlob Om għalina. li żjed nadifa, Itlob Om għalina. bla teba, Itlob Om li għalina. tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob Om għalina. ta' min ħalaqna, Itlob Om għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob xebba li għalina. tistħoq kull qima, Itlob xebba għalina. li tistħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Henna lina. tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Sagrament tal-aġeb ħallejt ilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħet ilna l-fidwa tiegħek int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla,
imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem dan il-moment ta' talb immexxi minn Dun Ġimmi Bonnici. Ninformawkom li minħabba l-lob tal-futbol tal-Kampjonat UEFA Euro 2020 fuq TVM2 mhix se tixxandar il-qudiesa tal-lejla. Għada fid-9:09 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra l-qudiesa tal-Ħadd mill-Knisja ta' Santo Baldeska f'Raħal Ġdid. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-Odba Tajba.